Min Jannar li ġej madwar 700 familja se jkunu qed jibbenefikaw mit-tisjieħ sostanzjali fil-benefiċċju tal-kera. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta li spjegat diversi miżuri mill-baġit għas-sena d-dieħla li se jkomplu jassistu lil dawk li jixtiequ jsiru sidin ta' darhom jew inkella jwettqu xogħlijiet ta' tisbieħ fuq il-proprjetà tagħhom. Fil-fatt il-massimu li persuna waħedha tirċievi minn dan il-benefiċċju se jiżdied minn 3,600 euro għal 4,200 euro. Dan fil-waqt li familja b'wilt wieħed se jkollhom żieda f'dan il-benefiċċju ta' 600 euro għal 5,400 euro. Familji b'żewġ ulied jew aktar se jibbenefikaw minn 6,000 euro, żieda ta' 1,000 euro. Matthew Zerafa, l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, qal kif minn riċerka li qed issir fih dan il-Ministeru tal-Akkomodazzjoni Soċjali setgħu jiġu indirizzati l-bżonnijiet tan-nies iktar mill-qrib u dan ġie proprju attwat fil-Baġit 2024. Huwa qal li l-istabilità tal-familji Maltin u Għawċin hija lan wara dawn il-miżuri u qed iħarsu lejn is-sena li ġejja b'ottimizmu biex dawn l-iskemi jkunu iktar eliġibbli għal dawk kollha li għandhom bżonn. Permezz ta' din l-informazzjoni li aħna intejbu l-iskemi kif rajna fl-aħħar budget. Ġifieri partikolarment mid-dejta li rajna l-bżonn li ntejbu pereżempju l-benefiċċju tal-kera u nixtieq ngħid li mill-ewwel ta' Jannar b'mod effettiv 700 familja ħajaraw titjib fil-benefiċċju tal-kera tagħhom. Kif ukoll rajna sal-ġimgħa l-oħra stess ħabbarna rapport fuq il-profil tal-first time buyers u tejjibna l-iskema tal-grant għall-ewwel residenza li nagħtu lil dawk il-familji li huma single biex jista' jlaħqu komplessivament l-istess ammonti across the board. Intant il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdés aċċenna li l-aħħar statistika li ħarġet mill-Awtorità tad-Djar turi li ħafna min-nies li jkunu first time buyers jixtru post waħedhom u mhux bħala koppja. Bekk il-Gvern se jkun qed jestendi l-miżura tal-għotja ta' 1,000 euro għal 10 snin għal first time buyers. Dan wara li matul din is-sena kienu 2,600 persuna li xtraw l-ewwel dar fl-2022 u benefikaw minn 3 miljun euro b'mod kollettiv. Għas-sena d-dieħla l-Gvern se jkun qed iżid l-allokazzjoni favur din il-miżura għal 5,200,000 euro. Il-Ministru Rodrigue Galdés qal li dan il-Gvern għandu l-enerġija li jkompli jgħin il-ħajja tan-nies biex ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. U għatenna li mhuwiex faċli li tagħmel dan kollu fi sfond ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, però dan il-bilanċ qed jintlaħaq b'mod sħiħ. Dan il-budget huwa wieħed soċjali għaliex il-Gvern ukoll ma naqas li jkompli jinvesti anke fis-settur bħal huwa l-housing. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna għandna l-akbar budget rikorrenti kull sena marbut ma' dan il-qasam ta' djar fejn kważi ħammissu ċifra issa ta' 50 miljun. Kull sena Gvern Laburista dal-aħħar 10 snin kompla jżid sena fuq sena il-budget tal-Awtorità tad-Djar. U rridu nsemmu wkoll il-150 miljun investiment li qegħdin nagħmlu fuq bini ta' appartamenti ġodda.